F'Mejju tal-2011 il-Bank of Valletta offra lill-investituri tal-La Valletta Multi-Manager Property Fund 75 ċentesmu għal kull sem bil-kundizzjoni li jċedu kull dritt jew pretenzjoni legali li seta' kellhom. Il-bank kien tagħhom sa tmiem Ġunju ta' dik is-sena biex jiddeċiedu meta l-Awtorità Maltija Servizzi Finanzjarji l-MFSA kienet għadha għaddejja bl-investigazzjonijiet tagħha. Fil-fatt l-investigazzjonijiet finali dwar dan il-każ kienu konklużi mill-MFSA f'Ġunju ta' din is-sena, kważi sena wara li għalqet l-offerta tal-BOV. L-MFSA kienet imponit l-akbar multa possibbli fuq il-Bank of Valletta għal mod kif bih u amministra dan il-fond. Għaldaqstant il-fuq minn 100 investitur fosthom 71 rappreżentati minn Finco li kienu aċċettaw l-offerta tal-BOV resqu protest ġudizzjarju bil-għan li jirkupraw il-flus li tilfu mit-3 miljun euro investiti f'dan il-fond u li ma kinux irkuprati mill-offerta tal-bank. L-investituri qed jitolbu l-qorti biex tannulla din l-offerta li huma kienu mġiela jieħdu. Fil-protest ġudizzjarju, l-avukat tal-investituri, il-professuri Nrefalo semma fost l-oħrajn kif il-bank ma kienx aċċetta t-talba tal-MFSA biex jestendi l-perjodu tal-offerta. Għalhekk l-investituri, deskritta fil-protest ġudizzjarju bħala konsumaturi, ma kunux f'qagħda li jaċċettaw l-offerta tal-bank u għaldaqstant il-kunsens tagħhom kien ivvizzjat.